gifted scribe ni Lelenio. Persona bubbly, nawra makulat. Nice. Positiva ħafna. Ġili ta' nfresh ġifiri, kolla mxat li nħobba fil-ġirna persona. Yes. Dik normali, dik normali. Inti tinfesh, tinfesh xi ħadd li għandek il-konfidenza miegħu, mhux ħadd nafu. Jien bħalma ngħid jien pereżempju jekk jien niċċajta miegħek għax niggressja miegħek. Ma niċċajtax miegħek sinjal li min iżdaqsek konfident. Imma ħew, jiena hekk ikun bubbly u ħelwa kemm titu ma' imma tgħandi naqa' boundaries. Taqsam dawk il-limits, dak huwa importanti li tissettja boundaries. Bħal, forsi. Per eżempju, jien naf. Diġi ħadd jiġi jkellimlek il-boyfriend waqt ikun għandu s-sodda. Eżatt. Bħala bniedem vera simli tiegħek, fil-fatt għażilt lilek apposta, għax vera naħseb hemm affarijiet li qablu ħafna fihom. Imma pereżempju xi ħaġa li vera narafha importanti f'relazzjoni li jkun hemm komunikazzjoni. Jekk għax jekk inti hemm xi ħaġa tiddejjek u jiena ma nafx, fimt u għalija xi ħaġa tajba ħanibqa' nagħmilha. U x'taħdem? Jiena nagħlem il-karozza. Taħdem karozzi, għallim mela. Għallim. To be honest, nallem in-nies suq il-karozzi. Tema nallem il-karozzi, jisni nallem il-karozzi. Inti make a party, su xek. Eżatt. Ġifi għarasek jisek praktikament. Nnamel ukoll nallem ukoll il-make-up. Xta, tallem make-up ukoll? Taj, ma għatni teachers. Nice, nice, nice. Darba għalien, għaddejt minn fejn darti għaj inti. Għaddejt bil-karozza. Għaris Lake. I like taking the kill look, I target. Karozza sola, nagħu xbjer. Jura skura f'l-ispettaċ. Dak jinsaw da rejta. Jien iktar ħagġa steak, ovvjament. Hobbies. Jow nirrassa ma sħabi u mmorru ximkien del bahar. Xi cocktail jew hekk. Nice, nice, nice. Ejja nħobb nissoċjalizza ħafna. Ara, jiena passatempi għandi. Għaxej mhux ħażin. Għażin nipprova ħajti kemm jista' jkun dejjem on the go. Għazin nħobb imur nistat, nħobb imur ritratti, nħobb imur l-animali, dik importanti. Dik importanti, għandik kelb. Għandik kelb konsensa. Tifel tiegħi, rivet nemissjaħ, ġa. Għani, xisma? King. King. Yes, King. Għandek, għandek animali. Meta kont għad nation tommi, ġibtila kittin. Kħedċitek il-barra. Le. Għaxina għom għafna għal-perdatis. Vera. Sagan. So you more a cat person, għadda d-dinet of person. Ija, jina cat person. Meta għandek? 2nd July, ġbiri, t-tinita l-ulju. 2nd July. T-tinita l-ulju. Gemini. Daħtun. Gemini, jinti tiġi? Jow, Cancer. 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 U jinti? Jien Aquarius. Aquarius, ah, cool. 22nd January. Għal zgur, jinti, what is it? Għal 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 Eżatt, mhux water sajfa. Jista twatta, ħaġa jekk oqgħod infaralek il. Mela. U toqgħod isek il-graċċ. Jien għal mammi u daddy tiegħi mhux flimkien. U close inti ma ħutek. Mhux daqsek. Eżin niltaqgħu hekk alright, imma mhux li iktar naħseb close ma' sħabi milli mill-li. Jien għal follow jew xulxin Instagram. Għabdu t-tijem il-reaction, jada għallef u l-istoriju su għam reaction su t-tijek, u għek li thank you, għek li sorry, għek li sorry bizmal. Għadi. Emessa, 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 emessa. I mean, imma t-mogħiġ naħt, għek u jena mux għana għabar ġoħad. Jek jena nejlek jgħamil ta' jena, mux għan id-deja. Mux għan għan għabar su bajja, ma jek għamil ċaħad. Imma li kiku jena ma kellix il-poter li nazel ċaħad pala dejt. Kont għazinni pala dejt jek? Iva. Nice. Għax tibtijaj pala weċ. Pala weċ. Kuli ħafna, għetan kaz. Għax umma f'għamra għetta l-karattu. Għajt li kellek naqxej ta' problemi makijon, taħseb li memxej bejnietkom jow. Għazin jina għazit li l-ek pala li t-għamra għax nistiqik ta' għin-signafek, nistiqin komplimiek. Le, le, memxej fil-verita. Imma meta tkun hemm ġew ħana jgħidlek jisek. Għas nindu, għas ta' tikas li. Kemandon zmin, tara bħala persuna kif inhi. First impression meta beda l-programm, Kiana naħseb kienet waħda l-iktar li laqtitni. Imma l-fatt li għandi 18. Iġi għam. Jammi. Jek noħroġ barra minn villa, hemm xi tip ta' potenzjal. Timmaġina ħajtek wara li toħroġ mill-villa. Da show huwa hyped ħafna u ma naf li ħanaqpa l-istess persuna. Yes, important. Mhux ħan nibda l-ħadd u għalxejn, issa ma nispera aħna kollha l-istess, ħanaqpa l-istess persuna jien dejjem hekk fajt u ħadd ħadd. X'idillek minn date?
Nishtiq ringrazzjak ħafna. You're welcome. Thank you. You're welcome. Ħafna. Nishtiq li nsirna fek aħjar.